Wara sentejn xogħol il-breakwater il-ġdid ta' Buġibba btul ta' 180 metru huwa kważi lest. Il-perit Janice Borch, kap tal-Operat ta' Infrastructure Malta, spjegat li dan il-proġett se jaqdi diversi għanijiet, dak ta' breakwater propju u għalhekk se joffri protezzjoni lid dajjes li jsorġu warajh u ta' moll biex miegħu jorbtu l-għanex tal-passiġġieri. Għal dan il-għan mal-breakwater il-prinċipali imbniet fera btul ta' 36 metru li tipprovdi ken akbar u rmiċ aktar sigur f'kundizzjonijiet ta' temp diffiċli. Din iż-żona ilha snin tintuża minn diversi operaturi privati għal vjaġġi fosthom lejn Kemmuna. Bil-proġett il-ġdid wara l-breakwater se jkunu jistgħu jorbtu l-għanex tas servizz tal-feri. Dan se jippermetti li s-servizz tat trasport bil-baħar ikun jista' jinfirax aktar u ma' Buġibba jaqgħad flimkien portijiet oħra bħall-Imġarawdex ta' Sliema u l-Belt. Il-breakwater per se huwa kważi mibni. Baqa' xi xogħlijiet żgħar ta' kostruzzjoni f'dik iż-żona, baqa' wkoll xogħlijiet fuq l-iskall biex inbena mill-ġdid l-iskall li kien hawn wara l-breakwater, ukoll qiegħda tinbena l-istruttura ta' protezzjoni għall passiġġiera li l-qudiem ħajkunu qed jagħmlu użu mill-feri. Il-breakwater il-ġdid ingħaqad b'diversi blokkok tal-konkos li tniżlu fil-baħar fi proġett li apparti ħaddiema minn fuq l-art jew minn fuq inġenji fil-baħar kellhom semmew li fih ukoll għaddasa professjonali. Il-Perit Borch qalet li l-isfidi tax-xogħol fil-baħar huma diversi fosthom it-temp. Anka jekk jista' tkun ġurnata b'nazzi, jaf ma nkunux nistgħu naħdmu. Dan minħabba il-mewġ li jkun hemm jekk ikun għamel perjodu ta' riħ jaf ikollok numru ta' ġranet fejn jkun għadu diħel imbagħad. Barra minn hekk hemm il-viżibilità wkoll. Jiġifieri, jekk viċin tiegħek ikunu qed jidħlu xi dajjes kbar, jew anke inti tkun qed tagħmel fiż-żona xi xogħol illi qed tqalla l-qiegħ, jista' jkun ma jkunx hemm viżibilità tajba biex isir ix-xogħol tal-addasa. It-taqsima marittima ta' Infrastructure Malta qed twettaq proġett ieħor maġġuri din id-darba fil-port il-kbir fejn qed testendi l-mol ta' Pinto bi 15-il metru l barra u l-bini mill-ġdid tal-mol fl-Askaris. Meta jitlesta x-xogħol se jiġi ffurmat mol wieħed btul ta' madwar 350 metru. Il-mol il-ġdid se jippermetti li jorbtu l-akbar cruise liners mingħajr ħtieġa ta' braken.